Fl-isptar Mater Dei tnieda l-proġett Dr. Clown, ittejjeb is-saħħa tiegħek bit-tbissima. Matul din l-attività dominaw il-kuluri u animazzjonijiet li ser joħolqu tbissima lil pazjenti żgħar li jkunu qed jingħataw il-kura fl-isptar. Dina bdiet iktar minn 3 snin ilu, jiena u JP Fabri, kellna din idea minn Lourdes, rajnija taħdem Lourdes u għadna tkun idea tajba kif ikun nagħmlu anke Malta għall-wards ta' tfal hawnhekk. U maħdax il-volontier minn għaqda mhux governattiva, imħarġa u speċjalizzati biex bl-umorizmu tagħhom ikunu ta' wens u jnessu xi ftit mid-dieq għall-pazjenti dawk l-aktar żgħar. Dawn l-artisti minn barra taħriġ artistiku ħadu wkoll taħriġ dwar psikoloġija tal-pazjent u it-trauma ikkawżat mill-mart. U għafat li l-proċess ta' fejqan ikun aktar maġġel permezz ta' tbissim u l-umorizmu, filwaqt li riċerka internazzjonali tkompli ssaħħaħ li din hija l-aqwa mediċina. Mija xi ħaġa pożittiva, ġifieri il-pjan beda minn ħolma żgħira ta' kollha kemm aħna, inaqqadna hija l-iskop tiegħi huwa li bħala chairperson inżomm il-kulħadd maqut u dejjem naħdmu bħala tim u ovvjament jekk inti għandek teamwork tajjeb suppost is-suċċess ikun garantit. Daw kollha li jiftakru l-film Patch Adams żgur jistgħu jorbtu ma' dan il-kunċett illi barra pajjiżna ħalla impatt pożittiv. Kull karattru għandu l-karatteristiċi simpatiċi tiegħu uħu taħallu bla kliem. Fil-waqt li oħrajn huma aktar vivaċi. Dr. Babli ta' ħafna kliem, irrid inżomm il-brekkijiet. U ħafna bubbles! Permezz ta' Dr. Clown l-esperjenza ta' dawn it-tfal fl-isptar tibqa' stampata f'qalbhom għax li huwa żgur hu li tbissima hija nofs il-fejqan.